Beda l-proċess għal proġett ambizzjuż ta' triq li twassal mill-Belt Victoria sa Marsal Forn Għawdex. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana spjegat li wara konsultazzjoni pubblika saru l-applikazzjonijiet meħtieġa u qed jitħejjew it-tenders għax-xogħlijiet ta' din it-triq. Triq li tfisser it-twettieq ta' wegħda importanti li jiġi evitat it-traffiku mill-qalba tar-Rabat. Sostniet li dan il-proġett se jkollu diversi benefiċċji u vantaġġi fosthom infrastruttura li tiflaħ għad-domanda ta' traffiku. Qalet li dan il-proġett hu parti minn proġett holistiku ta' xogħlijiet fiż-żona magħrufa bħala tal-Kapuċċini fejn se jitranġaw triq Mattia Preti, triq Forn il-Ġir, triq Michele Busuttil u triq Mary Mejlaq li x-xogħol fuqhom se jibda fil-jiem li ġejjin. Xogħol li jingħaqad ma' toroq oħra li diġà ħarġu t-tenders għalihom. Dan huwa proġett ambizzjuż ħafna, proġett li qed naraw qed nindirizzaw sfidi b'mod holistiku, allura se nkunu f'pożizzjoni mhux biss biex nilqgħu għad-domanda tal-lum però wkoll biex nilqgħu għall-isfidi ta' għada. Il-Ministru għal Għawdex qalet li wara li beda x-xogħol fuq 50 triq f'Għawdex, uħud li tlestew u oħrajn li qed isir xogħol fuqhom, qed jitħejja ċiklu ieħor ta' toroq fad ta' lokalitajiet li qabel il-kunsilli lokali ma setawx ilaħqu magħhom minħabba nuqqas ta' riżorsi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.